Hekk kif fil-bidu tal-ġimgħa waslu r-riżultati tal-ewwel A-Levels, bosta studenti issa qed jaffaċċjaw deċiżjoni kbira f'ħajjithom. Avukat, tabib, għalliem jew xogħol tas-sena. Dawn huma biss ftit mill-għażliet li għandhom qudiemhom dawn l-istudenti. Il-fira I Choose imtellem il-Ministeru għall-Edukazzjoni tagħti l-opportunità lill-istudenti li jżurwa sabiex jaraw aħjar l-għażliet kollha li għandhom u f'liema istituzzjoni jixtiequ li jkomplu l-vjaġġ edukattiv tagħhom. Dorjen Gravina, uffiċjal edukattiv fil-qasam tal-gwida l-karrieri, saħqet kif bosta studenti li attendew għal-fiera setgħu jingħataw informazzjoni b'mod individwali. Ħafna drabi daw l-istudenti jkunu deċiżi ma jkunux jafu eżattament se jagħmlu, din hija normali, għadhom żgħar. Flimkien anke l-ġenituri ħafna drabi jkunu naqra mħawdin ukoll se jażlu t-tfal tagħhom, hawnhekk għandhom l-opportunità wkoll biex jitkellmu fuq livell individwali ma' professjonisti biex jiggwidawhom iktar fuq x'jistgħu jagħmlu it-toroq differenti li jeżistu. Waqt li żorna l-fiera tkellimna ma' xi studenti, il-koll b'xi aspirazzjoni interessanti f'ħajjithom. Relieved ħafna li jistaħarġu riżultati għax ovvjament tkun qed tistennihom bil-ħerqa. Jien nixtieq inkompli fuq l-IT u naħseb li iva affarijiet bħal dawn jgħinuni biex inkun nista' nażel x'suġġetti nixtieq inkompli fuqhom u jtuk isek idea żjed ċara ta' dak li tixtieq tkompli fuq. Proud ħafna b'dak li rċivejt jiena u iktar mħajra għal turiżmu u l-ITS. Mela niġi hawnhekk għax kieku qasem konna fejn sejra, allura iktar nara x'ftit opportunitajiet għandi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.